Kolumbjan li jgħix id-Danimarka kien ikkundannat 2 snin ħabs sospiżi għal 4, dan wara li għamilha ta' tabib fl-Isptar Mater Dei fejn kienet jinvista nisa modelli. Fil-qorti Michael Camillo Precht kien akkużat li jagħmel dikjarazzjonijiet folot u kommetta atti vjolenti fuq il-pudur ta' 3 nisa, akkużi li ammetta. Lil dawn it-tfajliet u oħrajn Camillo Precht qalilhom li kienet jaħdem fuq promo ta' Life Academy u kellu bżonn modelli. Għallilhom li l-insurance kellha bżonn ċertifikat mediku u la darba kien tabib kien se jieħu ħsibu. Ma' 3 tfajliet li waqgħu għan-nasba kien hemm oħrajn, fosthom Amy li spjegatilna kif ma weqgħetx għan-nassa u li qaltilna li la ma marx il-ħabs ma xtaqx turi li kienet qed titkellem magħna. U qalli li kull ma rrid nagħmel biex nkun mudella fil-promo shoot u li mmur Mater Dei niltaqa' miegħu u ħajsir medical exam fuqi li ma nafx kien jinvolvi ma saqsejtux. Tispjega li biex jattira lil modelli Camillo qalilhom li hemm involuti xi flus. Ħajkun hemm xi 40 euro per shoot jew per shot, ma li ma speċifikalix. Meta Camillo ra l-interess Amy għal din l-opportunità kompla jkun persistenti, attitudni li qajmitilha s-suspetti. Kelli isni gut instinct li something was wrong. Mux tal-li jek, tal-li isni l-Inglis tiegħu ma kienx tajjeb. ċerti kliem li vera huma faċli biex tiktibhom beda jiktibhom ħażin. Allura isni imbuttani u l-fatt li saqsini imbagħad 3 darbiet wara għala mhux qed jinteressak dal-ġobb u hekk, isu kienet naqa' falsa. Wara li ħareġ dan il-każ fuq Facebook skoprejna paġna bl-isem Stop Michael Camillo, paġna li turi biċ-ċar kif din il-ħaġa Michael Camillo ma milix biss f'pajjiżna.